Għalbek bdejte? L-ewwel episodju, l-ewwel feature u ġa bdejt kisser. Kemm ħadd gost minn wansa dejjem? Ħadd. Jekk ikollkom anzitunu. U nispera li rispondejna lis-senjur, għala kemm hu faċli, tajjeb? Rispondejna. Taf kemm inċitata llum? Il-lejla ħajkompli l-Willy. Ejwa, il-lejla se jkun hemm it-tielet episodju tal-Willy wara li bdejna nirħad li għadda, insomma raw għax vera jkun sabiħ. Għalija naqgħed, eh? U għax dejjem irid noqgħod inżomm xarim qaxra bil-qara biex noħroġ ta' assisse. U dik il-Knisja kemm sabiħa li tiffilmjaw fiha. Vera għandha naqgħod fit-turi u affreski hekk. Vera, vera żbieħ. U toqgħod taħseb fuqha għax issa naqattaw ċertu żmien hekk taf kif tħares il-fuq u hekk tibda tgħid għaliex maintenance fiha Knisja. Eżatt, iskon kontu tafu. Xini l-mistoqsija li jmiss, fil-fatt kitib li. Kelli ideja, jenna. Kitib li daqxajn ta' kollega tijaj, Assis. Kollega, U staqsini, fil-fatt il-sujġet li ħanitrattaw issa hija il-kappella u l-ilma. Nispera li ma jitħaltu xħafna daw, U dik li iktar ħaġa li forsi xtaqt niddiskutu daqxej, għax inti, orajt, jitħollok l-madar, su taħdi. Imma meta ikollok jennaf xi pittura jew xi affress jiswa balla liri ma taffordjax illi jidħollok l-ilma. U allura biex inserraħ rasi l-ras mhux rasi ras lill-kollega tiegħi naħseb li jiena u inti dan namorru nagħmlu daqsxejn ta' eżerċizzju inti għadek ma għamilt xejn. Eh, mhux intom tħalluni hawn. Xejn m'għamilt. Tlaqni jammorru. Rajn insab bħalissa fuq il-bejt ta' kappella, illi din il-kappella għandha ċertu affreski fija. U bħalma għallinna dan is-sinjur għandna bżonn il-parir ta' xi ħadd illi jifhem daqsxejn, mhux daqsxejn jifhem sew fih tajjeb tal-waterproofing. Mela, tlaqna fejn Antoine? Inti dejjem fuq il-biut insib. Dejjem hawn. Basma. Xol tiegħi. Darba l-problema hija ħafna iktar serja. Mela bħalma taf jeżistu jgħidu jeżisti kappella l-kull il-fruħ li hawn Malta jew ma nafx. Daw kollha jkollhom affreski, jkollhom affarijiet ta' valur. U jekk qisu jidħolok naqra il-maddar b'xi mod tagħmel ħsara mhija reparabbli. Jekk tidħol f'dawn il-postijiet, il-ħsara tista' tkun irreparabbli. Iva, ekku. Fil-verità l-knejjes huma binji storiċi li llum mhux qed nibnu bħalhom u laqqas immaġina li fil-futur se jiġu jinbnew bħal daw il-binjiet importanti fil-kultura Maltija. U it-tip ta' saqaf tagħhom huwa saqaf partikolari ħafna, fil-fatt huwa saqaf aħna nsibuh tad-defun. Id-defun huwa materjal magħmul minn tafal, minn ġir, materjali oħra, biex nżommuha kemm jista' jkun sempliċi li kienu jaġnuhom flim kienu jagħmlu qoxra. Din il-qoxra ġustament ma' żmien ikollha bżonn il-maintenance bħal kull ħaġa oħra. X'qed jisir illum il-ġurnata fuq is-soqfa tal-knejjes? Fuq is-soqfa tal-knejjes illum qed nagħmlu intervent li għandu x'jaqsam ma' restaurazzjoni, skużani, u waterproofing. Fil-fatt l-ewwel ma jsir huwa t-tindif ta' dan is-saqaf id-defun minnu nnifsu. Għax id-defun huwa materjali li fih jikbru materjali bħal ħżies u microorganism. Neħħuh sir tulhom il-ġurnata. Id-defun ma nneħħux, imma nnatfulu l-wiċċ inneħħulu l-qoxra tal-mażmin tkun trabbiet. Mbagħad nagħtu sensiela ta' konsolidanti li huma żviluppati apposta biex nsaħħuh id-defun. Fuq dawn il-konsolidanti mbagħad jisir il-proċess tal-waterproofing li għandu x'jaqsam ma' kisi partikolari u membrane bil-fiberglass anki kif orejna f'programmi oħra. Il-finalità tkun protezzjoni li applikata minn nista' sena kif suppost qed inħarsu lil 20-25 sena. Importanti.
għax ħafna minnhom dawk kienu volontiera jew ġablu l-fondi ma' n-nies, allura importanti li da trattamenti servizi. Barra minn hekk il-ġurnata tinħarsu wkoll mill-aspett ta' thermal insulation, għaliex kif qed inti taħt għandek pitturi, ma jistax ikollok il-bejt suġġett ta' sħana, għax dik is-sħana tiġi trasmessa ġewwa u għandek il-pitturi kif ikollok is-sħana u l-indurazzjonijiet, hemm ċans li jsirilhom xi ħsara u oxidization. Allura llum sirna naraw protezzjoni mill-ilma u anki protezzjoni mix-xemx fuq dawn il-binjiet storiċi biex neħdu ħsibhom kif inhu xira. Kursi ta' issa. Il-knejjes ġieli jkunu miksin, ishom ħomor hemm, dak huwa xi forma ta' waterproofing jew inkella xi tradizzjoni żebba biss. Qed tirreferi għal koppli tagħna Malta li huma miżbuwajn ħomor dak l-aħmar skur. Fir-realtà il-knejjes tagħna fi żmien il-kavalieri ma kellhomx protezzjoni l-koppli kien inħalluha fuq il-ġibla naturali dak li kienet. Mal-milja ta' żmien li ġara kien ġew introdotti l-vapuri tal-ħadid. Il-vapuri tal-ħadid mal-Ingliżi kienu jagħmluhom dak li llum insejħulu l-antifouling. U mill-kartsna, id-dokjar, sal-knisja tal-birgu ma tanċem bot, u bdejna naraw l-ewwel koppli jinżebaw għal-homor. Kien jaħdem imma. Jaħdem la tajjeb tal-vapur, skoprew li ktajjeb ukoll għas-soqfa tal-koppli tal-knisja. Eventualment illum il-ġurnata għaw resin membranes apposta. Għax jiswa ħafna kieku għedha tagħmel hekk. Ekku ma llum għandna resin apposta, però ma nimmaġinax li ħallu nisurqu l-antifouling biex nagħmlu l-knejjes illum il-ġurnata. Imma dak iż-żmien kienet l-ewwel forma ta' protezzjoni u l-tradizzjoni tal-knejjes bil-koppli ħomor letteralment nistgħu ngħidu ħarġet mill-antifouling tal-Ingliżi. Tara xi ħaġa li ma konniex nafu. Grazzi u qed nafdawlek f'idejk ħafna knejjes jiġri moħħok hemm. Jiena ħa niċċaqlaq. U allura ħabib tiegħi qassis li ktibtilna. Serraħ rasek għax jekk tmur għal din is-soluzzjoni m'għandekx inkwiet. Nidajx. Ħassra jimma nidajx.